L-akbar proġett minn fost ix-xogħlijiet ippjanati għal din is-sena fil-programm ta' tisbieħ u manutenzjoni f'binijiet tal-housing huma ppjanati għal dawk f'ħal tmiem fiż-Żejtun. F'konferenza tal-aħbarijiet mogħtija hawnhekk is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul qal li la darba jintemmu x-xogħlijiet ser ikun sar titjib fuq 16 binja fejn jgħixu kważi 100 familja. Ix-xogħlijiet f'bini tal-akkomodazzjoni soċjali fiż-Żejtun ser ifissru investiment ta' 882,000 euro. Ix-xogħlijiet fuq dawn il-binijiet jinvolvu restawr tal-faċċati, xogħol fuq l-entratura, titjib tal-infrastruttura ġenerali u fl-ispazji komuni. Dr. Ellul qal li dawn ix-xogħlijiet jagħmlu parti minn investiment ta' kważi 7 miljun euro f'xogħol ippjanat għal din is-sena li minnhom se jibbenefikaw 720 familja li jgħixu f'akkomodazzjoni soċjali fi 13 il-lokalità fosthom f'Ħalaxaq, Santa Luċija, il-Gżira, il-Kalkara u fir-Raba' Tawdex. Xogħol ieħor ta' tisbieħ u manutenzjoni ser isiru f'binijiet f'Ħattartu Ħalluqa, waqt li bħalissa għaddej xogħol ukoll fuq binijiet ta' akkomodazzjoni soċjali fil-Marsa Raħal Ġdid, Marsa Skala, Taxbiex u l-Mosta. Dawn ix-xogħlijiet illi jiena bħala politiku ħankun qed nissorvelja illi nara illi jibdew u jispiċċjaw fil-ħin illi ikun miftijem ser jagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lil dawn ir-residenti, ambjent xieraq u nkomplu nippreservaw dawn il-binijiet ta' akkomodazzjoni soċjali li għandna f'pajjiżna. Dr. Ellul qal li fil-waqt li l-Gvern jibqa' impenjat biex tiżdied il-proprjetà ta' akkomodazzjoni soċjali daqstant ieħor ħabbrek f'tisbieħ ta' manutenzjoni ta' binjiet eżistenti. Wara l-fehma li d-dinjità ma titlobx biss li jkollok saqaf fuq rasek iżda li persuna tgħix f'ambjent diċenti.